Il-kasil wasal reżenja ta' Norbert Paċ minn Sindku jaf il-bidu tiegħu f'Awwissu tal-2008. Dakinhar il-Kunsillera kollha kienu resqu riżoluzzjoni minħabba li Norbert Paċ kien indisposti li jaqdi l-funzjonijiet tiegħu bħala Sindku. F'din riżoluzzjoni kien ġie suġġerit ukoll u approvat li l-poteri ta' Sindku jgħaddu f'idejn il-Viċi Sindku Stefan Cordina. Wara kważi 3 snin is-sitwazzjoni ta' Sindku Norbert Paċ baqgħet ma nbidlitx u f'dal perjodu kollu baqa' ma rafax ir-responsabbiltajiet u d-doveri tiegħu bħala Sindku. Kien għalhekk li issa l-Kunsillera kollha inkluż Kunsilliera Nazzjonalisti resqu mozzjoni ta' sfiduċa fil-konfront ta' Norbert Paċ. Fil-istess waqt huma nnominaw il-Viċi Sindku Stefan Cordina bħala Sindku ġdid. Paċ bagħat ir-riżenja tiegħu minn Sindku ta' ħattart lill-Prim Ministru.